Kien mument mill-aktar komoventi jekk kif Maria Ġus Maria Lourdes infeqet tolfuq u tibki fl-awla meta rrakkuntat kif wara l-lejl li fih seħħ il-qtil fil-15 ta' Settembru tal-2018 innutat li fid-dar kien hemm kwiet perfett u dak li kien issieħeb ta' binta għalilha li kienet marret tixtri. Maria Ġus qalet li meta kienet jipprepara l-ħalib għat-tarbija kienet marret fil-kamra tas-sodda għaliex m'hemmnitux u sabet li l-binta mottija b'kutra. Kienet mejta, mimlija daqqiet u anki sniena kien maqluha biswat. F'dan il-punt li bset malajr u waslu l-pulizija. Hekk kif il-prosekuzzjoni talbet biex ix-xut identifika lill-akkużat, l-om inħakmet minn emozzjoni kbira, bdiet tibki u ma felħitx tħares leħ. Dan il-ġuri li daħal fit-tieni jum tiegħu qed isir fil-konfront ta' Michael Emanuel ta' 35 sena mill-Kosta tal-Lavorju, akkużat bil-qtil tas-sieħba tiegħu Maria Lourdes Ġus. Emanuel qed jiġi akkużat b'7 kapi ta' akkuża. Waqt il-kontroeżami Maria Ġus ikkonfermat li lejliet l-omiċidju kienet ħadet xi pilloli tal-irqat li kienu tawamla mill-isptar qalet iżda li xorta qamet bl-istorbju li beda jagħmel l-akkużat tila u nieżel it-taraġġ. Fil-ġuri xetu ukoll Jonah Ġus hu il-vittma illi qal li joħdu kienet tgħix ma' omma fraħal ġdid u magħhom kien jgħix l-akkużat. Skont ix-xhud l-akkużat kien ta' spiss isawwata u kienet spiss tispiċċa mbenġla lil huwa mhux l-ewwel darba li kienet tgħidlu li ma tinsabx kuntenta. Xetu ukoll li fit-13 Diċembru tal-istess sena oħtu qaltlu biex imur id-dar għaliex Emanuel kien sawwathom qal li lemaħ lill-pulizija u ommu tittieħed l-isptar bl-ambulanza. Huwa semma inċidenti oħra fosthom meta l-akkużat kien waddab siġġu lejn dar oħtu mill-gallerija, ommu wkoll kellha tbenġir fuq sidira u daqqiet ta' pon fuq moħħa. Il-ġuri qed jinsema mill-imħallef Aron Buġejja fejn kmieni filgħodu xed l-ispettur Konrad Dellul illi qal li Maria Lourdes instabet mejta fil-kamra tas-sodda tal-appartament u qal li mill-awtopsja kien konfermat li l-vittma mietet f'gata.